Kien iffirmat ftejim bejn il-gvern u dar merħba li toffri ken li l-vitmi ta' violenza domestika u l-idom. Safti ta' zminilu din l-organizzazzjoni non-governativa kienet tapplika l-lajnuna finanzjarja biex tkun tista t-opera. Izz-dissan da' kontrat ta' 342.000 euro għal 3-snin. Il-nisa li għaddu minn din id-dar kollha ġejjin minn sfondi u strati ta' soċjetà differenti. Kull kasi varja u ltaqgħu anke ma' każijiet fejn mara ma titħallix pratika reliġjon li tixtieq. Bħalissa f'din id-dar tnax mara residenti u magħhom hemm ukoll ulied li l-età tagħhom dvarja bejn 3 u 14-il sena. Kellima għall-NGO għalet li trauma li għaddu minna dawn it-tfal ħafna drabi toħroġ waqt li jkunu qegħdin jisu en average tal-kazijiet li għanna bħalissa, bazikament, tlet kwarti mill kazijiet li għanna fil-prezent, u ma dawk ta' manipulazzjoni, kontrol, swat fizikali, dak emozjonali, u għanki finanzjarju. Għax ma jistax mara fil mkima ma erba ħamestulit, ta' di b-mizerja per-reżempju ta' 150 euro f fxar. Bix marat jina għatan tkun marret għant l poċ fejn jisirila assessment. Uħrajni ħabtu l-bib fi s-satra ta' lejl, jow imorru l assa tal-polizzija. Aħna nil il mara, matul l-lejl, intu li il malul fl-imkim malu l-ittaxa, intu għal-affarijiet baziċi, naraw jek għandġibżon tinħasel, t-iekol, t-istriħ, intu għasodda. L-affarijiet baziċi tinħasel għaxkonna, minn ikonijlu xie ġimma major, oċi ġimma ma jinħasel, msakrin, ġokarotzi, muħbijin, iġivri nsibu minn danni, li kolli jisibu il ħin opportun biex jaharbu Kjumendintu għom laffaridu l-bżonijiet baziċi un-bat mill-lada fil-ħodu naraw verament il-kas xkien, naraw l-bżonijiet taħħom xinu ma un-referu għom lejn il-servizzi accordingly. Lajnuna finanzjarja setmura l-spiejes operativi bħal-pagi u spiejes amministrativi. Il-ministru għal-politika soċjali Michael Farrugia, għal-ridu naslu punt fejn ma tkunx il-vitma li toħroċ mid-dar. Iżda minni wetta ir rejat għal kemm li l-rwol ta' djar bħal merħba bik dejjem importanti u għalhekk dan l-appoġġ mill-gvern. Ek għal tliet snin li ġejjin għandna għajnuna finanzjarja li aħna nistgħu nippjanaw biha minn qudiem, nafu li għandna garanzija ta' l flus għal tlet snin li ġejjin u jalla aktar fil-futur, biex ovvjament kompli tista' topera d-dar li l mwaqqa diġà għal 36 sena sissa d dewil il-fuq minn 3400 mara t fall minna u rridu n-komplu naslu għal daw kinnisa jedin n-komplu jisofru fiskieta għax ħat jixraqlu.